Nibdew naqra six-pack jew nibdew two-pack u nimxu bil-mod. Tajjeb, mela, ħanamlu idejna ma' nasna, importanti ħafna ma nawġu xoqna. Mela naraw żball komuni li naqbdu r-ras u nniżlu għal-isfel. Ħanamlu subajna ma' nasna, across the body, ħaniprofa miss l-irkoppa mal-elbow. Tajjeb, u ħanħaffu l-pass, jina urejtulkom bil-mod. Proset, kulħadd bil-pass tiegħu, l-importanti illi nżommu zaqna soda. Tajjeb, u nifokaw anka l-ġisimna ngħidulu kemm importanti nitkellmu ma' nafusna f'dawn l-affarijiet. Isma' jiena nagħmel dal-exercise irrid nifoka fuq zaqqi. Mela jiena irrid qed nuża il-muscles ta' zaqqi, tajjeb? Mind to muscle connection jgħidula għand. Tajjeb, hi prosit. Alright. Tajjeb ħafna. Fej qegħdin eżatt, ħanibqgħu bidejna ma' nasna, ħaninżlu kważi parallel mal-art u ħanagħmlu dal-moviment. Il-minkeb għal mal-irkoppa u nerġa' niġi dritt. Naħa l-oħra u nerġa' niġi dritt. Min ibati bil-lower back jistanka jibqa' jagħmilhom daqsxejn iktar. Il-fuq jekk tibqgħu tħossu xi uġieħ ovvjament ifqu u f'każ ta' injuries jew uġieħ dejjem nieħdu parir minn il-fiżjoterapista tagħna. Tajjeb? Bravi. L-importanti illi aħna nduru bil-kor mhux nifqu fin-nofs u mbagħad kemm inġebdu il-minkeb, imma induru literalment qishom idejna imwaħlin ta' ma jiċċaqlqux wisq. 5 seconds. In 3, 2, 1, ħarġaw ntilgħu dritti, nżommu idejna ma' nasna, ħantellaw l-irkoppa ma' ġemp u l-koppa mal-ġemp liħor. Ħaniltaqgħu halfway. Mela mhux nitilgħu minn saqajna biss jew ninżlu minn idejna biss. Ħaniltaqgħu halfway u nibdlu kull darba. Min ħossu iktar komdu jistanka jaqbad naħa waħda, jagħmel lila u wara ftit sekondi jibdel fuq in-naħa l-oħra. Prosit. Importanti li nibbendjaw minn fuq. Tajjeb, nitawġu minn fuq. Side bends fil-fatt jisimhom. Prosit. Tajjeb, ħafna minn ħossu komdu bil-moviment, diment li jibqa' jħoss il-ġnubijiet. Tajjeb dawk li jdulhom l-obliques jaħdmu, jista' anka jżid il-pass. 5 seconds. In 3, 2, 1, ħanpoġġu bil-mod minn dudin jekk jogħġobkom. Ħanibdew l-ewwel bil-famuża crunch. Mela, saqajja mill-wijin, idejja nerġa' ngħidilkom ma' nasi, aħjar milli ma' rasi ħalli nevita li nawwa ċonqi. Jiena u tiela qisni ħanajt iva, nodding jgħidulu bl-Ingliż, you nod. Mela iva u nerġa' ninżel. Iva u nerġa' ninżel. Issa jiena u ngħid iva l-aħjar nar minn nifs il-barra u nitla' naġġel u mbagħad nerġa' ninżel bil-mod. Mela xi ħaġa hekk. Mela nitla' maġġel u ninżel ikkontrollat bil-mod. Prosit, fast up, slow down. Very good. Nżommu l-patata mafusa mal-art, saqajna wkoll mafusin mal-art u nerġa' ngħidilkom ngħid lill-ġismi li rrid nuża l-aktar il-kor. Irrid nitla' bil-kor. Bravi, ftit sekondi oħra. 10 seconds. In 5, 4, 3, 2, 1. U għal madwar l-aħħar minuta ħanibqgħu fejn qegħdin. Ħanispiċċaw daqsxejn bil-kbir, nixtieqkom il-intella u sieq minnhom u blit opposta immissu l-ponot ta' subajna. Tajjeb, wara madwar 30 sekonda ħanejdilkom biex nerġgħu nibdlu. Proset. Issa li drajna moviment bażiku ħanżiduh daqsxejn illi ma' kull waħda ħanniżlu s-sieq, nerġgħu ntellawha, inniżlu jdejna u nerġgħu ntellawha. Tajjeb, mela nibdew mill-bidu kull darba. Xi ngħidilkom change ħammur fuq is-sieq l-oħra. Iktar ma saqajna tiġi dritta, tant l-aħjar. And change leg. Bravi. Reach for the toes. Tajjeb, prosit. Ħossukom literalment qed titilgħu biex tmissu il-punot ta' subajna. Mhux fejn inlaħħaq. 5 sekondi kollox. In 3, 2, 1. Grazzi li kontu magħna għal dan l-exercises ta' żaqq. Niltaqgħu.